Is-Segretarjat Parlamentari ta' Clyde Pooley bħalissa jinsab f'paniku sabiex għall-anqas jirnexxielu jlesti proġett sportiv wieħed sa tmiem din il-leġislatura. Dan hekk kif minkejja li sal-lum kellu jinbeda x-xogħol fuq il-proġett tal-White Rocks li l-Gvern ħabbar b'tant pompa sa issa għadu ma nbeda xejn. Għaldaqstant il-Gvern xhur ilu ħareġ b'idea li jagħmel proġett fil-Marsa. Iżda l-mod arroganti li bih kien qiegħed jimxi naffar lill organizzazzjonijiet sportivi li hemm fiż-żona u għanjusu informat li wħud minnhom anke għamlu laqgħat ġenerali straordinarji li minnhom ħarġet pożizzjoni ċara kontra l-pjani tal-Gvern. Iżda minkejja l-oppożizzjoni ta' dawk direttament involuti, il-Gvern jidher li ser iwebbes rasu u jibqa' dej bl-idea li kellu. Tant li għada l-ewwel ta' Lulju ser toħroġ is-sejħa tenders għal dan il-proġett li ser tkun ippubblikata fil-Ġurnal Ewropew. Is-sejħa ser tagħlaq fil-25 ta' Awwissu. Min-naħa tal-Gvern hemm min qed jgħid li l-pubblikazzjoni tas-sejħa tista' sservi ta' pressjoni biex l-qdiet jaċċettaw. In-nuqqas ta' serjetà fil-ħruġ tat-tender toħroġ minn tweġiba l-mistoqsija parlamentari tad-deputat Laburista Evaris Bartolo meta staqsa liema kumpaniji jidhru interessati fil-proġett. Bil-Gvern wieġeb li l-ebda kumpanija ma setgħet tagħmel l-applikazzjoni għalissa għaliex il-Gvern għadu ma lestix id-dettalji tal-proġett. Iżda issa jiem biss wara il-Gvern xorta se joħroġ is-sejħa. Il-paniku tal-Gvern fuq dan il-qasam hija evidenti, tant li fl-aħħar jiem it-tnedija ta' politika għall-isports il suppost kellu jagħmel is-Segretarju Parlamentari Clyde Pooley ġiet illimitata għal ikla mal-konsli ta' pajjiżi barranin. Matul din l-attività, One News prova jieħu l-kummenti tas-Segretarju Parlamentari Clyde Pooley, iżda huwa qal l-uffiċjal tal-midja tiegħu li ma jistax iqum minn fuq il-mejda minħabba l-konsli.